Wasal iż-żmien illi konna il-kuraġġ li niksru il-forma tal-politika tal-firda li issa dejqet lil kulħadd. Qasmet postijiet tax-xogħol, qasmet irħula, qasmet familji. Trid tisbaħ bibtiegħi l-għodwa tal-għaqda. F'Ħażabbar il-mexxejn Laburista Joseph Muscat kellem dwar il-kisbiet li għamel pajjiżna sa minn qabel ma ġie uffiċjalment rikonoxxut bħala nazzjon meta ara fil-bżonn li jkun maqut. Qal li llum dan il-bżonn ta' għaqda jinħass aktar minn qatt qabel u li wasal iż-żmien li neqirdu l-politika tal-firda. Għalhekk li twilet il-moviment li qed jiġbor madwaru lil dawk kollha li jridu bidla fid-direzzjoni. Il-proġett tagħna m'għandux jaqsam sempliċement ma' elezzjoni. Id-data tad-9 ta' Marzu huwa punt ta' tluq biex nibnu pajjiż li nistgħu mill-ġdid inkunu kburin bih. Joseph Muscat elenka f'dettan li l-proposti li għamel il-Partit Laburista fl-aħħar jiem għal-bidla fid-direzzjoni tal-MEPA li llum qed tistaġna n-negozju mhux qed jirnexxielha tipproteġġi l-ambjent u qed tkun b'saħħitha maż-żgħir u dgħajfa mal-kbir. Qal li gvern ġdid se jagħti aktar leħen lill-ambjent u lill-komunitajiet waqt li jara li jkun hemm regolamentazzjoni serja li tipproteġġi l-ambjent. Semma l-proposti li għamel gvern ġdid tal-qasam tal-edukazzjoni mhux biss għal l-istudenti iżda anke l-għalliema, l-LSAs, il-Kindergarten Assistants, kapijiet u prinċipali. Bi gvern ġdid jagħti sena leave biħlas lil dawn il-professjonisti biex ikomplu jistudjaw biex l-ulied igawdu mill-aqwa edukazzjoni. F'Ħażabbar il-mexxej Laburista kellu appell dirett lil ġenituri li għandhom uliedhom fl-iskejjel. Lilkom il-koll li hawnhekk. Kull ġenitur li hawnhekk. Kull omm u kull missier. Inħeġġeġkom biex l-ewwel darba li tiltaqgħu mill-ġdid mal-għalliema ta' awliedkom tgħidulhom grazzi tax-xogħol li qed jagħmlu. Uruhom li temmnu fihom, uruhom li dis-soċjetà qed tirrispetta mill-ġdid il-professjoni tal-għalliema. Grazzi ta' dak li qed tagħmlu ma' awliedna ħbib tagħna għalliema. Grazzi. Joseph Muscat semma wkoll il-proposti ta' gvern ġdid fil-qasam tas-saħħa u żied li bħalissa dan il-qasam qed iserraħ biss fuq ir-rieda tajba ta' dawk kollha li jaħdmu fih. Lil dawn il-persuni nirringrazzjawhom u ngħidulhom li narfu l-isforz li qed jagħmlu ta' kuljum sabiex jippruvaw issolvu l-problemi li ġejjin minn tmexxija li m'għadix taraf tieħu l-aħjar deċiżjonijiet. Għal li gvern ġdid irid joħloq ix-xogħol u jippremja l-bżolija, karatteristika tal-Maltin u l-Awċin. Dan huwa l-għana ewlieni tar-roadmap ta' gvern ġdid għal tkabbir ekonomiku. Joseph Muscat żied li l-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista huwa l-moviment ta' mobilità soċjali u mhux ta' lejra. Dan il-moviment huwa moviment tal-aspirazzjoni, il-moviment tas-suċċess, il-moviment li ħajħassar mill-ġdid il-faqar u jgħin lill-middle class biex bekk noħolqu middle class ġdida. Għax ġustizzja soċjali ħbib tiegħi tfisser tagħti ċans lil kulħadd biex ikun suċċess. Min jirnexxielu waħdu tinkoraġġih biex jikseb aktar. Min jkollu bżonn għajnuna tgħinu jqum fuq saqajh biex ikun suċċessu wkoll. F'Ħażabbar Joseph Muscat irringrazzja lil dawk kollha li ilhom jaħdmu għal snin twal minn qabel ma twiled dan il-moviment tal-li baqgħu jaħdmu u llum jinsabu spalla ma' persuni ġodda. Irringrazzja lil dawk li diġà għamlu l-pass biex jingħaqdu ma' dan il-moviment għall-ewwel darba u appella lill-oħrajn biex jagħmlu l-istess bl-għajta ta' Malta tagħna l-koll. U lil dawk kollha li għadhom qegħdin jaħsbuha biex jingħaqdu magħna nappellalhom. Tafu li hemm bżonn bidla fid-direzzjoni. Tafu li hemm bżonn bidla fid-direzzjoni għal ġid tagħkom, tal-familja tagħkom u ta' pajjiżna. Lil dawn il-persuni ngħidilhom tibżawx hawn ħafna oħra li jagħmlu bħalkom u ħajkun hemm ħafna aktar.
Min inaqad dan il-moviment sab il-bibien miftuħa u hekk ħassibu intom ukoll. Ejjew magħna, inaqdu magħna, iktbu din l-istorja magħna.